Mont l-ewwel reazzjoni tiegħek u kummenti b'rabta mal-ftehim iffirmat illum. B'dubju xejn huwa ta' sodisfazzjon għal UHM Voice of the Workers li resqet il-proposti tal-ħaddiema kif ukoll resqet studju sabiex tiġi indirizzata anomalija li ma' studju ġiet aċċettat u llum mhux biss qed nibbenefikaw minn żidiet tas-salarji imma permezz taż-żidiet li ġew aċċettati qed tiġi indirizzata parzjalment din l-anomalija. U finalment wasalna biex ikun hemm qbil biex nagħtu direzzjoni u sinjal ċar li l-ħaddiema taċ-ċivil huma importanti u huma l-mutur ta' dan it-tkabbir ekonomiku li tisir fil-pajjiż. Huma essenzjali jsiru ħafna attakki fuq il-ħaddiema taċ-ċivil min ma jkunx jaf għax ma jafux m'għandhomx idea kemm jaħdmu l-ħaddiema u kemm xi kultant ma jkunx apprezzati minn dawk li qed jirċievu s-servizz. Kun hemm ħafna li japprezzaw u kun hemm oħrajn li ma japprezzawhomx. Però llum tajna direzzjoni fejn qed inżidu żidiet u qed jiġu rranġati anomaliji li ġew maħluqa f'collective agreements tal-passat u ħajġu indirizzati. Barra l-aspett finanzjarju wkoll ħadna ħsieb li ninsibu bilanċ bejn il-ħajja tax-xogħol ta' kull ħaddiem u l-ħajja privata u l-familja tiegħu biex żgur noħolqu mhux biss ħaddiema imma ċittadini li jkunu jgħixu ferħanin.